Meta nhar it-tnejn beda jiltaqa' l-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista, il-kap Adrian Delia ħamjaw lil Pier Portelli, iżda dan tal-aħħar kien mur il-bib ta' barra. Huwa sigriet magħruf li Pier Portelli huwa lit il-leminija tal-kap nazzjonalista Adrian Delia u din mhux l-ewwel darba li Portelli attenda l-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Iżda b'differenza minn drabi oħra fil-grupp kien hemm oġġezzjoni qawwija għall preżenza tiegħu. Fuq dimnet kien hemm Keril Aquilina, deputat parlamentari mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil, li nhar it-tnejn għamilha ċara li mhux se jaċċetta li jkollu lil Portelli għal din il-laqgħa u oħrajn. L-argument kien wieħed jaħraq ħafna u Aquilina sab l-appoġġ tal-membru tal-Parlament Ewropew David Casa li wkoll kien voċiferu kontra l-preżenza ta' Portelli. Storikament din mhix l-ewwel darba li strateġisti tal-Partit Nazzjonalista attendew laqgħat tal-grupp parlamentari u din saħansitra saret fi żmien kapijiet oħra, iżda ftit tal-ġimgħat wara t-telfa u fi grupp parlamentari li matulu d-deputati kienu lesti jitkellmu b'mod jibes kontra l-kap kien hemm min għamilha ċara li l-laqgħa bi Pier Portelli ġewwa ma ssirx. Eventwalment Pier Portelli kellu jbaxxi rasu u jlebbet il-barra biex din kienet l-ewwel daqqa lil kap minn sensiela fil-laqgħat tal-grupp parlamentari li qed isiru din il-ġimgħa. Laqgħat fejn saħansitra kien hemm is-sejħa biex Delia jwarrab u jassumi u flimkien mat-tim tiegħu ir-responsabilità għat-telfa fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsillu Lokali ta' din is-sena. Telfit li kienu 19 minn sensiela għal Partit Nazzjonalista li għadu ma rebaħx elezzjoni waħda minn meta Joseph Muscat sar mexxej tal-Partit Laburista. Bl-ewwel telfit kbar ġarrabhom Lorenz Gonzi, oħrajn ikbar waslu taħt it-tmexxija ta' Simon Busuttil u issa kien Adrian Delia li ġarrab l-akbar telfit fl-istorja. Kemm Gonzi u kemm Busuttil irreżenjaw wara li tilfu l-elezzjoni ġenerali u Delia qed jiddefendi ruħu billi jgħid li hu wkoll jirreżenja jekk jitlef l-elezzjoni ġenerali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.